Elisabetta it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha. U Elisabetta mtliet bl-Ispiritu Santu. U tgħid malli smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-fer. Min jaf kemm dawk l-ommijiet li tirfu t-tarbija tagħhom ma twildietx. Kemm ħassewa wkoll fil-ġuf ħajja. Kemm immaġinawha x'komunikazzjoni kien hemm bejn it-tarbija u l-omm. Għalhekk infakruhom illum u nirringrazzjaw lil Alla tal-ħolqien tagħhom, tal-eżistenza tagħhom. Inqumu bil-wieqfa inkantaw flimkien. Dawwa l-moħħi mulej bil-kelma tiegħek. Dawwa l-moħħi mulej bid-dawl tiegħek. Bl-erfim qaddes taklimek sabiħ li wassalni furolja fid-denju fejn it-tiegħek nistalet Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nġbarna flimkien biex infakru l-trabi li il-mulej sejħilhom kmieni, jekk bafsa ta' qalb u buġieħ tagħna, jekk imma nfakru wkoll lil dawk li b'xi mod il-mulej sejħilhom imma b'mod iktar violenti. Nfakru lil dawk li ġew imwarba ġew meqruda bl-abort. Imma nixtieq li llejla niftakru wkoll fil-ġenituri. Kemm dawk li tilfu mingħajr ma riedu, kemm dawk li riedu jitilfu. U kemm dawk ukoll li xtaqu jew jixtiequ li l-mulej jagħtihom id-don ir-rigal tal-ħajja u għadhom jistennew, jew inkella dawk li b'xi mod qed jgħixu d-diffikultà tan-nuqqas tat-tfal. Nitolbu għal dawn kollha, noffru din id-batija kollha lill-mulej flimkien ukoll mal-persuni li se nitolbu għalihom f'din il-qudiesa, Karmela u Franġisk Borġ, Lorenza u Girgor Kassar. Jekk nitolbu lill-mulej biex jagħtina il-qawwa tiegħu u l-għajnuna tiegħu kif niddiljaw, kif naffrontaw id-dbatijiet. Dawn id-dbatijiet marbuta mad-don kbir tal-ħajja. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, biex nitolbu l-għajnuna ta' Alla biex noħorġu minn hawn ftit iktar imqawwijin u msaħħin, nitolbu lil mulej jaħfrilna n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla jista' kollox li l-komħuti li jnadni ħafna bil-sieb, bil-kliem u bl-emil, billi ħallejt id-dmirijieti, tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqaddsa Marija dejjem Verġini, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lill-komħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, intfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna il-ħnina tiegħek
billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tatina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Illum ħanibdew nisimgħu l-qari mill-Littra ta' San Pawla Apostolu lil Galatina. Għandna sa nhar l-erba' tal-ġimgħa d-dieħla nisimgħu dan il-qari mill-Littra lil Galatin fejn San Pawl juri ruħu inkwetat għaliex kienu qed idaħlu tagħlim li ma kienx skont il-Vanġelu imwassal minn Ġesu Kristu lilu. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostolu lil Galatin. Ħuti. Jiena nistaġeb bikom kif daqshekk malajr dbettu minn min sejħilkom fil-grazzja ta' Kristu u dortu lejn evanġelju ieħor. Mhux għax hemm xi evanġelju ieħor, imma hemm xi wħud li qegħdin iħawdukom u jridu jaqilbu l-evanġelju ta' Kristu. Imma mqar jekk aħna stess jew anġlu mis-sema jħabbrilkom evanġelju ieħor li mhuwiex dak li ħabbarnilkom aħna, ikun misħut bħalma ġa qednilkom u ntenni ngħidilkom jekk xi ħadd iħabbrilkom ħaġa oħra għajr dak li ġa irċevejtu ikun misħut. Forsi jiena qed infittex li jkunu jġibuni l-bnedmin jew qed infittex li jkun jiġibni Alla, qiegħed jiena nfittex li noġob lill-bnedmin, li kont għadni nfittex li noġob lill-bnedmin, ma kontx inkun għaddej ta' Kristu. Dan narrafkom ħuti. L-evanġelju li ħabbarnilkom jien mhuwiex evanġelju tal-bnedmin. Għaliex jiena mhux minn għand bniedem irċivejtu jew tgħallimtu, imma kien irrivelat lili minn Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Il-roddu ħajr lill-Alla ngħidu flimkien. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu flimkien. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-rod ħajr lill-mulej b'qalbi kollha fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura. Kbar huma l-emejjel tal-mulej ifittxuhom dawk kollha li jitaxqu bihom. Flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Is-sewwa u l-ħaq għemi li dejh ta' min joqgħod fuqhom il-preċetti tiegħu, imwet għal dejjem ta' dejjem magħmula bis-sewwa u bid-dritt. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Bad jifdil il-poplu tiegħu waqaf għal dejjem il-patt tiegħu qaddis tal-biża' u ismu għal dejjem jibqa' it-tifħir tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Min hu l-proxmu? Dak li hu fil-bżonn. Inqumu bil-wieqfa ħanilqgħu il-kelma ta' Ġesu li turina l-proxmu tagħna propju minnu. Alleluja. Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien iqum wieħed għaref fil-liġi u biex iġarrab lil Ġesu staqsih: Mallem, x'nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem? Qallu Ġesu: Fil-liġi x'hemm miktub? Inti x'taqra fija? U dak wieġeb: Int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu u lill-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu: Sew weġibt, għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal lil Ġesu: U l-proxmu tiegħi minhu? U Ġesu raġa' qabad jgħidlu:
wieħed raġel kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqaf idejn il-ħallelin. Dawn neżżewh, biċċruh bis-swat u telqu u ħallewh nofsu mejjed. Inserta kien nieżel qassis minn dik it-triq u raħ, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita, meta wasal hemm u raħ, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn hemm wieħed Samaritan. Wasal ħdeh, raħ u tħassru. Resaq leħ, dewwielu l-ġrieħi biż-żejt u l-imbejt u rabatomlu. U mbagħad tellew fuq il-bima tiegħu, waslu fil-lukanda u ħaħsiebu. L-għada ħareġ biċċtejn flus, tom lil tal-lukanda u qallu ħu ħsiebu. Jekk tonfoq xi ħaġa iżjed, irroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta, int min jidhirlek li ġib ruħu ta' proxmu ma' dak li waqa' f'idejn il-ħallelin? Min ħenna għalih wieġbu dak? Qallu Ġesu, mur u għamel hekk int ukoll. Il-kelma tal-mulej. Kultant kemm ikun diffiċli li nħossuha din il-parabola. Ħafna drabi aħna naħsbu li hawnhekk Ġesu qiegħed jitlobna biex inġibu ħniena, biex inħobbu, biex inħennu għal dawk li huma fil-bżonn. Imma mhux dan l-iskop prinċipali tal-parabola. Din il-parabola tkellimna dwar kemm iħobbna Alla. Dak ir-raġel li waqaf idejn il-ħallelejn huwa jien, huwa jint, huwa kull wieħed minna. U dak is-Sammaritan huwa Ġesu. Li niżel minn fuq il-bima tiegħu, li niżel mill-għoli tas-sema li ġie f'nofsna, li tħammeġ fit-trapp bil-feriti, bid-demm, bil-materja, dak kollu li hu dbatija umana biex jerfa' lilna. Imma din l-esperjenza tkun diffiċli ħafna meta ngħaddu mid-dbatija aħna. Nibdew ngħidulu minn fejn int. U tkun ibsa. Tkun ibsa biex ngħixuha, biex inħossuha verament. Ma speċjali dik id-dbatija marbuta mat-telfa tal-ħajja. Ikun hemm diffikultà hekk biex niddirjaw magħha. U għandna bżonn naċċettawha, hekk naħseb li l-ewwel punt li nixtieq inwassal illejla hekk li joħroġ mill-Vanġelu huwa li d-dbatija hija parti mill-ħajja tagħna. Aħna l-bnedmin sfortunatament ngħixu bl-illużjoni li fil-ħajja m'għandux ikun hemm dbatija. U din l-illużjoni jekk issir konvinzjoni, jekk issir fissazzjoni, iġġielna nbagħtu ħafna iktar. Nispiċċaw biex inbagħtu ħafna iktar. Meta aħna nimmaġinaw li l-ħajja tagħna għandha tkun plain sailing mingħajr tbatija. Għaliex il-Vanġelu jallimna bil-maqlub? Għax Ġesu innifsu ħa fuq tbatija. Ġesu innifsu tabba bid-tbatija tal-bniedem. Allura Ġesu ma ġiex biex jeħles lill-bniedem mid-tbatija, le, ma ġiex għalhekk. Imma Ġesu ġie biex jgħidilna li fit-tbatija qiegħed hemm u biex jgħinna niddirjaw ma' tbatija, hekk iwa. Imma jekk infittxu f'Ġesu lil xi ħadd li jeħlisna mid-tbatija, inkunu ħabbatna bieb ieħor, inkunu żbaljajna l-ħanut. Irridu nixtru xi ħaġa li Ġesu m'għandux. Tgħidu li għax m'għandux. Fil-providenza tiegħu, fil-pjan tiegħu għażel li d-tbatija tagħmel parti mill-ħajja tal-bniedem sakemm il-bniedem jasal biex jiltaqa' miegħu fil-glorja, fil-ħajja ta' dejjem.
Issa meta ikun hemm telfa, normalment joħorġu żewġ emozzjonijiet qawwijin. Il-loss, it-telfa tista' tinbidel ħafna drabi f'sens taħtija u hemmhekk iridu noqogħdu ħafna attenti. F'gilt. Xi stajt għamilt u ma għamiltux. X'kelli nagħmel u ma għamiltux. U l-gilt ikissirna, ikissrek. U Alla ma jrejtx li aħna ngħixu fil-gilt fis-sens taħtija. Alla ma jrejtx. Tant ma jrejtx illi kontinwament jirrepeti biex nagħmlu esperjenza ta' maħfra. Kontinwament jgħidilna le, inti maħbub. Le, inti għandek valur, għandek dinjità. Imma ħafna drabi il-loss, il-vojt jinbidel f'sens taħtija mingħajr ma nindunaw, f'gilt mingħajr ma nindunaw. Ħanġibilkom eżempju sempliċi u ħatgħidu li huwa taqblu miegħi. Da biżżejjed tkun qed tistenna telefonata minn xi ħadd u tgħaddi kwarta u ma jċempillikx, tgħaddi nofsija u ma jċempillikx. Wara sija tibda tgħid imma tgħid għamiltlu xi ħaġa jew għamiltilha xi ħaġa, innota. Il-vojt, in-nuqqas ta' telefonata inbidel f'sens taħtija. F'kemm trozza lejb jinbidel f'sens taħtija. Il-loss, il-vojt, in-nuqqas mill-ewwel ġalik taħseb li għamilt xi ħaġa ħażina mill-ewwel. Irridu niġġieldula din għax il-gilt ma jagħmilx ġejt lil ħadd. Lil ħadd. Saħansitra anke meta nisbaljaw, meta nagħmlu dnub, Alla ma jrejtx li nibqgħu fil-gilt. Il-gilt huwa sempliċement il-bidu ta' xi ħaġa iktar veri, iktar sabiħa, l-indiema. L-indiema. Imma mhux id-diskors tal-lejla fuq l-indiema. Sentiment ieħor li joħroġ mal-vojt mal-loss huwa r-rabja. Ir-rabja. Ħafna drabi il-vojt idور fuq dawn it-tliet sentimenti, in-nuqqas, is-sens ta' loss, il-gilt u r-rabja. Ir-rabja. U nibda nirrabja għal dak u għal dik. U nirrabja forsi għat-tobba għax ma qalu lejx, jew forsi għal-raġel, jew forsi għal-mara, jew għal-ommi. U kultant nibda nirrabja li għan-nifsi wkoll. Imma l-istess, ir-rabja ma twassal imkien. Ir-rabja hija frott il-loss, frott dan il-vojt li aħna nħossu. U ma modi differenti ta' kif minn għalija nipprova nevita d-batija. U allura kif nistgħu naffrontawha din id-batija? Jekk ir-rabja mhix tajba ma tgħinniex. Jekk il-gilt is-sens taħtija mhix tajba ma tgħinniex. Mela li ma hu l-aħjar mod? Kif jixtieqna Ġesu naffrontawha din id-batija? Hekk qabel xejn ngħidilkom li Alla ma jieħux għalih meta nirrabjaw għalih, anzi, xi darba jkun hemm bżonn li nesprimu r-rabja tagħna miegħu. Xi darba meta tirrabja ma' persuna tifhem xi ħaġa oħra minnha. Meta tirrabja ma' persuna tidħol f'relazzjoni iktar profonda magħha. Xi darba jkun hemm bżonn tagħna, mhux ta' Alla, ta' bżonn tagħna, illi nħallu r-rabja toħroġ anki lejn Alla. Dan għamluh il-profeti, għamluh diversi nies fl-Iskrittura, ma jimpurtax bħal meta t-tifel jew it-tifla tiegħek jew ħowk jew oħtok għax għandhom konfidenza miegħek jaffordjaw li jirrabjaw għalik, li jirrabjawhom, jaffordjaw li jirrabjaw miegħek għaliex għax jafu li mhux se jitilfuk. Jafu li inti se tibqa' tħobbhom anki jekk tirrabja għalihom. U dan huwa Alla tagħna. Jaffordja li aħna nirrabjaw għalih. U mod ta' kif nitolbu. U mod ta' kif nibqgħu f'komunikazzjoni miegħu. L-importanti li nibqgħu f'komunikazzjoni miegħu li ma naqtgħux anki r-rabja, anki talb ta' rabja, anki dak huwa talb, hija komunikazzjoni ma' Alla. Kieku jkolli nixbor hekk fi ftit kliem qisu l-mod ta' kif hekk allura naffrontaw id-batijiet tagħna.
L-ewwel qabel kollox naċċettaw. Nibqgħu ma' tbatija, naċċettaw li tbatija tagħmel parti mill-ħajja tagħna. M'hemmx tbatija ikbar mit-telfa ta' iben jew ta' bint, m'hemmx tbatija ikbar. M'hemmx tbatija ikbar. U din hija r-realtà li rridu naċċettawha u naffruntawha u naffaċċjawha. Interessanti għax aħna qegħdin f'kuntest qed ngħixu u xek qed nitkellem jien qed ngħid dawn ir-riflessjonijiet fil-kuntest ta' xi ħadd li qiegħed jagħtina lill-ibnu. Ta' xi ħadd li qiegħed joffri lill-ibnu. Din hija l-Ewkaristija. Il-mulej il-missier li jagħtina lill-ibnu ħudu kulu danu ġismi, ħudu jxorbu danu demmi. Tgħidu li ma dak Alla, aħna bnedmin iva. Għandkom raġun, dak Alla, aħna bnedmin. Il-mulej ma jixtieqx li aħna nibqgħu imwaħlejn fid-tbatija. Ma jixtieqx li aħna nibqgħu imwaħlejn fit-telfa. It-telfa se tibqa' u tibqa' matul il-ħajja kollha tagħna. Tant li u xek jitkellmu minn qabel u wara. Qabel u wara. Se tibqa'. Imma l-ħares tibqa' il-fokus. Tibqa' l-iktar ħaġa ċentrali ta' ħajjitna. Għaliex? U għaw rridu nagħmlu l-isforz tagħna. Sintendi jiddependi miż-żmien li nkunu fih. Għax jekk xi ħaġa friska mod, jekk xi ħaġa li ilha mod ieħor. Imma li nibqgħu iffukati li tibqa' fiċ-ċentru t-telfa tal-ħajja tagħna, naħseb li nkunu qegħdin nikkastigaw lil nfusna. Ikun mod ta' kif inkomplu fit-tul insawtu lil nfusna. Kważi kważi ikun mod ta' kif nissuffragaw, kif nissodisfaw is-sens taħtija li nkunu nġorru, nittama li qed niftijem. Kważi kważi jiena kkundannat li mbagħad ħajti kollha minħabba xi ħaġa li ġratli. Kważi kważi qed nikkastiga lili nnifsi, ma rridx noħroġ minnha. Sfortunatament tiġri. Il-mulej jitlobna biex ma tibqax it-telfa fiċ-ċentru tal-attenzjoni tagħna. Sintendi skont iż-żmien u skont is-saħħa fiżika, psikika, is-saħħa tar-relazzjoni li jkun hemm bejnietna. Allura żgur li l-mulej ma jixtieqx li t-telfa tibqa' fiċ-ċentru. X'jixtieq iktar il-mulej meta ngħaddu mumenti jibsa bħal dawn? Jixtieq li noqogħdu ħafna attenti biex nieħdu ħsieb xulxejn. Ir-relazzjoni tal-koppja. Alla ħares qatt tbatija, telfa, salib bħal dan ideffes dembu x-xitan bejn il-koppja. Alla ħares qatt. U narawha tiġri, sfortunatament. Wieħed jibda jwaħħal fl-ieħor jew wieħed ma jibqax jiflaħ għad-gergejr forsi għall-ilmenti għall-biki tal-persuna l-oħra. Irridu noqogħdu ħafna attenti biex nissapportjaw ħafna lil xulxejn. Il-mulej jixtieqna li nkunu blokk ma' xulxejn. Dejjem imma b'mod speċjali fid-diffikultà. Jew nitolbuh lill-mulej biex jagħtina l-għajnuna li għandna bżonn. Jekk nista' nispiċċa b'xi ħaġa oħra, nikkonkludi b'ħaġa oħra li nħossha li mhix soluzzjoni ta' mument imma hija soluzzjoni ta' ħajja, hija attitudni ta' ħajja, hija li kollha kemm aħna nibqgħu fil-formazzjoni. Il-bieraħ u x'hekk smajna il-pastorali dwar il-kelma tal-Alla kemm hi importanti f'ħajjitna. Għandna bżonn nisimgħu għall-kelma ta' Alla li tagħti dawl fuq il-ġrajiet, fuq l-istorja ta' ħajjitna, anki fuq dawn id-diffikultajiet. Alla mhux il-bot mis-salib tagħna mill-problemi tagħna, tant mhux il-bot illi tabba biħu stess, illi affrontaħu stess. U allura jista' jagħtina d-dawl tiegħu fis-sitwazzjonijiet li ngħixu anki dawk l-iktar koroħ, anki dawk l-iktar ibsa. Naf li mhux dejjem tikkonslana, mhux dejjem tikkonslana. Imma anki Alla tilef lill-ibnu għalina. Sab fiduċja sħiħa nresqu t-talbiet tagħna lill-mulej, mod partikolari nitolbuh biex jagħtina s-saħħa, jagħtina l-qawwa. Jekk narfu d-djufija tagħna,
narfu li aħna għandna bżonn lilu biex nitalmu l-aħjar modi kif ngħixu sitwazzjonijiet hekk delikati u diffiċli. Infaħruk missier tad-don tal-ħajja li tibda mit-tnissin. Mulej, nitolbuk għen lill-komunità li temmen ix-xandar iżbuħija tal-ħajja fil-ġuf. Nitolbu. Għal dawk l-ommijiet li jaddew mill-esperjenza kifra tal-abort biex jirrikonoxxu it-tarbija tagħhom u jfittxu l-fejqan u l-paċi. Nitolbu. Smana nitolbu. Infaħruk missier għal dawn iċkejknin li ma tweldux, imma li aħna ngħidulhom bisimhom u niċċelebraw l-eżistenza tagħhom. Simon Peter, Kevin, Alicia, Maria, Josue, Wayne, Sara, Jerome, Noah Carl, Elisa, Clara, Angelo, Charles, Gabriel Charles, Francis, Carlo, Jack Alexander u l-aħwa Francesco, Michelle, Antonio, Giuseppe u Maria, l-aħwa Carl, Giovanni u Michelle, l-aħwa Luke, Mattias u Gianluca, Isaac u Dean, Isaac u Beppe, it-twins Clayton u Andrea u oħtom Chantel, Daniel u Sara, Antonello u Stefan, u oħrajn li ma nafux isimhom. Għati il-faraġġ tiegħek lill-ġenituri u l-familjari tagħhom u imlihom bil-ferħ meta jifhmu li dawn jannu s-seb u l-kobor tiegħek. Nitolbu. Ismana, nitolbu. Fiskiet ta' qalbna nżidu t-talba personali tagħna lil Mulej. Mulej kemm hu diffiċli kultant nifhmu l-pjanijiet tiegħek, għatina li nkunu umli biżżejjed biex minkejja s-sentimenti kollha li sitwazzjonijiet bħal dawn joħolqu fina ta' rabja, ta' nuqqas ta' sens, ta' nuqqas ta' ftehim, imma nibqgħu ikkomunikati, nibqgħu f'kuntatt miegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej nħobbuk b'qalbna kollha, b'moħħna kollha, bil-qawwa tagħna kollha u noqogħdu għar-rieda qaddisa tiegħek. Inġeddu l-offerta tagħna nfusna fil-waqt li nkantaw flimkien. Bil-qalb dal-moħħ dal-ġisem dir-ruħ nixtieq nagħti amur dal-ġisem li tajtni nofri lek jien irrid ħudni f'idejk o Mulej. Birek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu fi tjubitek tajtna dal-ħobs li qed nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu fi tjubitek tajtna dal-imbit li qed nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifqir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu.
ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju imwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nisuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jinbattulna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marja Verxni. Huwa temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intenni. Qaddis, qaddis, qaddis il-mulej Alla tal-eżerċiti, ismewet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħajr ħobs ratti l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dan il-ħobs u nixorbu dan il-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fqutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mu speċjali llum nitolbu għal Karmela u Franġisk Borċu, Lorenza u Girgor Kassar. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħru u nsebħu b'Ġesu Kristu, Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nagħmlu l-qalb niftakru li Alla hu missier. U bħalma jiġrilna aħna l-uliet mal-missier tagħna tal-art, mhux dejjem nifhmuh lill-missier tagħna tas-sema. Imma nafu li hu missier hemm l-imħabba li jżommna marbutin flimkien. Induru lejh u ngħidulu: Missier. Missierna li inti tismewwiet, jitqaddes ismek, jiġi saltna, ikun trid kif fis-sema hekk tafna. Ħobsna ta' kuljum għatina llum.
aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom sliem natikom is-sliem tiegħi tħarix lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għadu l-paċi niġru ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. U bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, inti tajt il-ħolja eħlisti l-ħtiti Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħek, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imtejqa. Mulej tmajtna bil-kelma, issa ħadd tmantnina bik biex tibdilna fik. Ħalli mbagħad ngħidu mhux jien ngħix imma Kristu jgħix fija. Nersu nirċievu l-Ġesu b'sentimenti ta' gratitudni u mħabba. Nkantaw flimkien. Għatma kulli nisikom u lidri fuq il-pala ta' jdejja imnaxi. Għatma jinser ninsikom manħallikom għatti l-tima kif għat nista jien luli. Tista tinsa lil-bina jew xi mara tarbija ġewwa l-ġu. U jekk tasal li tinsadi, jekk tasal li tinsalhom, jiena lilek qatt ma ninsik.
wara li jagħti l-barka fl-aħħar tal-quddiesa l-isqof nitalgħu fil-kappella ħalli flimkien miegħu ngħidu tliet avamiriet il-Madonna u nitolbu flimkien fil-kappella fl-aħħar. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li s-sagrament li bih tqarbilna ikun l-ikel u x-xorb tagħna biex nimbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lill-Alla. O Marija li żjed ħelwa, artu sema jifahru, ġieħu ima ta' Reġina, l-akbar fer id-denjatu, il-imħaba li jibrija, nitjemlona l-edesom. O Reġina, il-mantijek fuqna dejjem zom. Tolbukom titelgħu fil-kappella. Jekk xejn il-Madonna tista' tifhem ħafna id-batija tagħna. Forsi għalhekk inħossuha ħafna qrib tagħna. U fil-fatt ekku ġi Marija kull tbatija li aħna għexna għaddejna minnha anki għaddit minnha. Jekk inna nista' nimmaġina xi tbatija kbira għaddit minnha meta titlef lil-bina fl-aħjar ta' ħajtu. Allura jekk xejn hemm xi ħadd li żgur jista' jifhimna. Allura nitolbu għal għajnuna biex inkomplu il-passi tal-ħajja tagħna. Jikkonċentrat fuq il-bqija ta' dawk li kienu jemnu wara li tilfet lil Ġesu. Tatina wkoll lilna li inkomplu bid-diffikultajiet kollha il-ħajja tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, Qaddisa Marja Umma. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem so. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, orġu mingħajr ħtija. Il-mulej jgħinkom jagħtikom il-qawwa u s-saħħa li għandkom bżonn. Nitlob ħafna likom ta' magħkom fit-tard. Grazzi li pparteċipajtu li ħadtu sehem fil-Ewkaristija. Lejla tajba, ta' grazzi. Grazzi ħafna.